Malta uffiċjalment saret membru tal-Eurimages, il-fond tal-Kunsill tal-Ewropa b'appoġġ għall-films lokali. Il-fond li ilu jopera mill-1989 għandu budget annwali ta' madwar 27.5 miljun euro. Brabta ma' din l-aħbar importanti għall-industrija lokali, News tkellem mal-Ministru responsabbli Owen Bonnici li spjega b'mod ċar kif li skopu l-bżonn ta' dan il-fond u li jiftaħ opportunitajiet ġodda l-produtturi ħalli wkoll jikkolaboraw u jikkompetu fuq livell Ewropew u lil-in. Din hija għaqda fiħdan il-Kunsill tal-Ewropa li għandha lan li tgħin lill-produtturi tal-films lokali, f'dan il-każ il-Maltin. U hekk għandhom iktar opportunitajiet il-produtturi tagħna sabiex ikomplu jimirħu bil-ħidma tagħhom. Tenna li sħubija kellha proċess ta' evalwazzjoni komprensiv immexxi koordinat mill-Kunsill Malti għall-Arti. Bħala parti minn dan il-proċess delegazzjoni Maltija marret Strasburgu biex tippreżenta formalment rapport quddiem ir-rappreżentanti tal-Eurimages. Mhix sempliċement tapplika u tidħol, imma tikkonvinċi. U jiena gbur immens lill-Kunsill Malti għall-Arti biex aħna dħalna bl-onuri fil-Eurimages. Jien m'għandix dubju li qed jgħaddi żmien nħarsu lura lejn dan il-perjodu ngħidu minn dak il-perjodu twilet ħafna u ħafna ġid. Brabta mal-istess aħbar iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti Luke Dalli stqarr li dan mhux biss rikonoxximent tal-kwalità u l-maturità tal-produtturi lokali, iżda ftuħ strateġiku biex l-istejjer Maltin jiġu żviluppati, iffinanzjati u mxerdin internazzjonalment.